Mal-fenomeni l-aktar straordinarji marbuta ma' twelid u trobbija ta' tfal, ma nistgħux ma nsemmux il-kisba tal-lingwa. It-tim tagħna ltaqa' ma' Tanja Manġon sabiex jitkixxef aktar dwar l-iżvilupp tal-lingwa fl-etajiet iż-żgħar. It-trabi jitwildu kurjużi u pprogrammati ġiġa biex jitgħallmu jitkellmu u jitħattu mal-ġenituri. Fil-fatt, it-tfal huma kurjużi u kollox iħarsu jridu jitgħallmu jkunu jafu x'qed jiġri, ma l-iktar importanti għalihom hija l-vuċi umana għalhekk il-ġenituri għandhom ikellmu jħarsu lejn it-tfal ikellmuhom bil-Malti biex huma jkunu jistgħu jiżviluppaw il-ħila tal-lingwa. L-iżvilupp tal-lingwa hija karatteristika fundamentali tal-bniedem u hija għodda essenzjali biex niżviluppaw il-kapaċitajiet mentali tat-tfal. Permezz tal-ħila fit-taħdid, it-tfal ikunu jistgħu jilħqu l-potenzjal kollu tagħhom fl-oqsma kollha tal-ħajja billi jagħmlu mistoqsijiet u jifhmu aħjar dak li qed jiġri madwarhom u dak li jinteressahom, jieħdu sehem f'diskussjonijiet, jevalwaw u jirreflettu u jesprimu ruhom bl-idejat tagħhom u l-esperjenzi li għaddew minnhom. B'hekk ikattru l-għarfien u jifhmu aħjar lilhom infushom, lill-oħrajn u d-dinja ta' madwarhom. Xjenzati u riċerkaturi sabu li l-potenzjal għat-tagħlim huwa l-aktar qawwi fl-ewwel snin tal-ħajja. It-trabi jitwildu kurjużi u lesti biex jitgħallmu, jiskopru u jibnu relazzjonijiet mal-oħrajn. Mit-twelid, it-trabi juru interess kbir fil-persuni li jieħdu ħsiebhom u jfittxu li jikkomunikaw magħhom bil-ħars, bil-biki, bil-movimenti u aktar il-qudiem bil-ħsejjes u d-diskors. Għalhekk importanti li nkellmuhom bil-Malti biex huma jkunu jistgħu jidraw il-ħsejjes tal-lingwa biex imbagħad il-qudiem jistgħu jimitawhom sew. Nistgħu ngħinu lit-tfal fl-iżvilupp mentali u tal-lingwa billi nqattaw ħin ta' kwalità magħhom u ninteraġġixxu b'mod attiv, konkret u interessanti. Bil-logħob, il-forom kollha tiegħu, b'xi taqbiliet, xi stejjer li naqrawhom jew rakkonti ta' ġrajiet li ġraw u billi ninvolvuhom fil-ħajja ta' kuljum, fil-kċina, fit-tiewi tal-ħwejjeġ pereżempju, u meta nosservaw u napprezzaw id-dinja ta' madwar. Noħorġuhom f'xi ġnien, iħarsu lejn il-baħar, imissu r-ramel, b'hekk it-tfal japprezzaw id-dinja ta' madwar. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.